It-tlieta tresqet petizzjoni iffirmata minn 200 persuna sabiex fi żmien ġimgħa jitlaqa l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Din il-petizzjoni inġabret mill-membru tal-Eżekuttiv Ivan Bartolo, mill-ex-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Mark Anthony Samut, mis-Segretarju Ġenerali tal-MZPN Emma Portelli Bonnici, minn Martin Musumeci, Viċi President tal-Forum tal-Professjonisti tal-Partit Nazzjonalista u minn Envin Bartolo, rappreżentant distrettwali ta' 12 distrett u kunsillier lokali. F'konferenza tal-aħbarijiet huma qalu li qed jitolbu sabiex il-Kunsill Ġenerali jiddiskuti r-riżultat miksub mill-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali u responsabbiltà politika li għandha tintrefa minn Adrian Delija bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Ivan Bartolo qal li hu u sħabu qed irresqu din il-mozzjoni biex tiġi salvata d-demokrazija f'pajjiżna billi jsiru t-tibdiliet li hemm bżonn fil-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant, sorsi fil-medja indipendenti żvelaw li qed tinġabar mozzjoni oħra fost it-tesserati. Huwa rrappurtat li din il-petizzjoni qed tgħid li l-kap tal-partit ġie magħżul skont l-istatut bil-vot tat-tesserati fil-Konvenzjoni Ġenerali u għalhekk l-ebda vot ta' organu ieħor m'għandu dritt ibiddel jew iħassar id-deċiżjoni tagħhom.